Tkellimtu qed tissewwa, din is-sewwa jien les nissiġilla b'demmi. Alla jaf li qed tissewwa, jekk jien m'għedx issewwa, nitlob il-ħaq jagħmel tiegħu kontrija. Dawn kienu kliem Manuel Dimech. Kliemu juru li kien lest jagħmel kollox sabiex jiddefendi dak li kien jemmen fih. Meqjus bħala wieħed mill-ewwel progressivi f'Malta li ddefenda drittijiet tal-ħaddiema. Manuel Dimech kien wieħed minn tal-ewwel li ġielet għall-dritt ta' kull ħaddiem li jkollu paga minima tal-anqas ta' 20 ċenteżmu, li l-ġurnata tax-xogħol tkun ta' 8 sigħat u li jinbnew djar ġodda l-ħaddiema. Manuel Dimech minkejja li twielet fil-faqar u flaks kien raġel ta' ħila kbira. L-Ingliżi kienu sejħulu rivoluzzjonarju fil-waqt li l-Knisja laqmitu Serp Velenus. Huwa kien ġie arrestat u eżiljat fl-Eġittu. U miet fl-Xandra fi 17 ta' Mejju fl-1921. Iżda hemm min jaħseb li Dimech irreġa' ritorna Malta b'xi mod u mitfart twelidu. Intant il-ġimgħa filgħaxija saret mixja minn quddiem l-eks uffiċċji tal-British High Commission biex tfaggar id-design sena mill-mewt ta' Manuel Dimech.